Dal-għodu ħanerħula li Hondoq ir-rommin. Għalaw diċ dal-għodu kif aħna law ċejn. Kull s-sawaja. Il-kuġini. Bela te, mantummi. U ħammorru naraw naqra nħarbu x-xifekruna dal-għodu. Bħaw maħna. Għanna maħna li Dr. Gruppetta Nature Trust. Dr. Gruppetta, maħna fotografi l-għalnek. Kem t-spiegħanna ftit, xisir, meta tinħabat fakruna kem xibka jew tkun mweġġa? Xisir minna ħatija? Mela, l-ewwel xogħol li jsir huwa mill-organizzazzjoni kollha tan-Nature Trust u tal-era. Fis-sens, kif jidħol l-ewwel rapport li hemm fakruna jew maħbuda barra fuq il-baħar ma najlon, ma xibka, ma ħmiċ li jkun jifrokja fuq l-ilma, jekk jidħol miċi sallu tax-xhur. Mal-kont, dan ħafna drabi jibdew iċemplu ovvjament hemm numru speċjali tal-sija tal-Nature Trust u sija tal-era biex jaraw x'ħajsir. Ħafna drabi jingħataw l-istruzzjonijiet biex idaħħlu għal-art. Meta jkunu idaħħlu għal-art ikun ġie miftija mill-ħin u l-post ħajasam u sa dak il-ħin il-Nature Trust tkun organizzat il-volontiera tagħha biex jaħdmu u jiġbor. Kif tinġabar l-ewwel xogħol huwa sadarkan huma b'sawa kalini, kif tinġabar nitkellmu niftehmu narawha kif naraw il-kondizzjoni u x'qatt il-kundizzjoni li jkun hemm tip ta' regolazzjoni. Mela wasalna Hondoq, kif taraw? Qed jippreparaw ċerta tal-fakruna, kollux ħafna servi tan-naħdem. ħafna nies qed jistennew kif taraw. Okkażjoni bħal di dejjem tiġi segwita minn ħafna nies, speċjalment ħafna tfal. Mela, iltqajna ma' daw il-grupp żgħażagħ u għal min jgħid li żgħażagħ ma jagħmlu xejn fil-ħajja, daw il-grupp ta' żgħażagħ huma ta' liema kbira. Ħaniltaqgħu magħhom u jgħidulna x'inhu ma jagħmlu. X'tgħidulna naqra fuq il-grupp tagħkom? Aħna grupp tal-skola mill-middle school. Għawdex? Fil-Rabat. Xi tgħidulna fuq għamiltu xi testijiet fuq l-ilma? Konna mlejna biex naraw id-differenza ta' temperatura u l-pH tal-baħar x'inhu ikun hemm il-liter tal-plastik. Ġbarna l-maġol ġoġars. Wieħed ħallejnieh ilma biss u fieħor imlejnieh b'imbarazz tal-plastik, straws, fliexken. U mbagħad għadna niċċekkjaw differenza, pereżempju fil-pH u temperatura. U x'differenzi kien hemm? Kien hemm ħafna differenzi? Sirna nafu li kien hemm fil-plastik kien hemm differenzi ta' pH, ta' kemm pH u anke temperatura. U għandek values bejn ieħor kemm kien hemm differenza? Għamilna l-eksperiment, għamilna hypothesis u għedna li il-plastik jagħmel affett fuq l-ilma baħar. U fl-aħħar ovvjament ġiet veru għax il-pH u il-temperatura kienet differenti bejn il-baħar normali. Tajjeb. Qed taħdmu tajjeb ħafna, xi ħaġa oħra? Għamilna clean up ta' Hondoq. Tajjeb. Kellna ħmiet jew? Kien hawn ftit. Ħamġuna għal-Maltin u l-barranin. Irridu naħdu ħsieb vera? Kulħadd irid joqgħod attent u jagħmel sew. Bravi. X'għamilna aħna l-iskola biex wara li skoprejna li vera il-plastik għandu effett fuq il-temperatura u l-pH. Adottajna fakruna biex nkunu nistgħu nagħtu xi ħaġa lura lill-ambjent. U wkoll ħadna l-inizjattiva fejn fl-iskejjel qassamna anke bamboo tubed brushes. Għax nafu li l-plastik once li inti tarmih dan mhux se jiġi ħajiddekomponi ħajibqa' hemmhekk għal ħafna żmien. Mela qegħdin nagħtu idejat ta' kif wieħed jista' jbiddel il-lifestyle tiegħu u jkun wieħed aktar sustainable. Proset il-kulħadd. Iltqajna wkoll ma' grupp ta' Girl Guides minn Għawdex u ħajdulna naqra dan l-imbarazz
Fejn ġabar. Sakemm nistennew it-terz, Tajjeb, tajjeb. tiġi iddeċidejna li innaffu l-ejja ta' Hondoq, U dak xibna hemmhekk, dawk filter ta' sigaretti? filters ta' sigaretti, pakketti ta' lenses, labels tal-ilma, Tal-fixken tal-ilma. karti tal-ġilati, kollox. Kolla, li narmu aħna l-Maltin, ġuħan Malti. U għadna infittxu ġaċċak u morna għanku fejn il-ħaxix u sibna dawn kollha. Tajjeb. U ġieli tagħmlu clean-ups bħal daw iktar? Ija, matul għamilna is-sena? waħda is-sena l-oħra mar sal-forn u għamilna oħra dwejra. Tajjeb. Proset tax-xogħol tagħkom, ta' thank you very much. Qed nistennew li nsiru l-speeches, ma fituħa, u nħadmu l-patruna. Għaw ħafna nies, ġabbu ħafna nies. Għanna n-esplutaw bieċaw, nizlin, għanna n-esplutaw l-ambjent, għalli jassistu biex ħarbu li fakruna. Space for the turtle. Hey, man, this First of all, I have to say a big thank you to the Ministry of Gozo. I was stuck in a long queue to come here, Jenna, and it's not a nice day to be in the heat. So I have to thank them for giving a priority boarding for Jenna to be here in time. So a big clap to the Ministry. As you know, Nature Trust is also responsible for Bruflex, so we are doing these educational activities as well. A group of students from the middle school in Gozo who did some research on marine litter and marine debris. As you know, Jenna is related to an incident of marine litter and marine debris, and so we're doing a campaign as well against this type of debris that is causing a lot of wildlife to end up dead because of this. Il-għaliex edin fl-imkien nissalvagwardjaw il-biodiversità u dan il-post ek sabi laqana biex namlu l-attività fl-imkien. ħafna tfal u studenti li qegħdin hawnhekk u ser ikunu qegħdin jaraw propju din ir-release. Subscribe for YouTube channel. Għal aktar esperjenza ma' saħħa film. U f'każ pereżempju ngħidu fekruna s-sabuha mejta. Isir xi Normalment jekk ma tkunx putrefatta jew mikula diġà mod li ma tippermettix li tagħallu xi ħaġa minna u xi xmieder, dak il-każ tinbar bissarru. Ma jekk tkun għadha f'kondizzjoni biżgħet li wieħed jista' jagħmel xi ħaġa minna iva tinżamm issir awtopsja. u x'isir eżatt l-awtopsja. Titħasseb xi l-ġilda tagħha jinqala il-qiegħu d-dar tagħha huma taxxa. Alla il-feta għandek l-organi kollha ġew u
u mill-kondizzjoni tal-organi u mill-affarijiet li jkun hemm tkun tista' u mill-mietet jew jista' jtik kaġun ta' xiġra. Grazzi Vince, forsi xi ħaġa qasira fuq il-Nature Trust in ġenerali u fuq kif qed nittrattaw il-fkira li nqablu. Ovvjament bħala Nature Trust aħna dejjem nirrisisku biex il-biodiversità tiġi mħarsa bħalissa dejjem kampanja wkoll fuq l-iskart fuq il-beaches tagħna. Importanti li napprezzaw li ħafna mill-fkiren iweġġgħu minħabba skart inħallu propju plastik. Għandna fekruna partikolari li minħabba skart illum kien flippers ma tistax tiġi meħrusa jisimha Maggie għandha flipper waħda u qed nużawha wkoll bħala ambaxxatriċi biex in-nies isiru iktar konxi ta' xi ħsara jaħsbu meta jaħdmu biċċa plastik fil-bar. Hekk tkun wire ħajtkeffef magħha xi jew ħabel u ħajjagħmel ħsab fil-flippers. Jekk hu porżar plastik jaħsbuha jellyfish u kellna każ fejn leatherback li hija l-ikbar fekunat fid-dinja li kienet għadha żgħira 200 kg solida mietet fil-vapur ta' plastik.